Il-Gvern huwa determinat li jindirizza sitwazzjonijiet diversi fejn jidħlu tfal li qed jieħdu out of home care. Wara konsultazzjoni wiesa mal-stakeholders kollha se jintroduċi Children's Act to Child Policy. Il-Ministru Marie-Louise Coleiro Preca saħqet dwar l-importanza tal-liġijiet li jipproteġu u jinkludu tfal fit-tfassil tagħhom waqt l-indirizzat konferenza organizzata mid-Dipartiment tal-Liġi Ċivili fi ħdan l-Università ta' Malta mill-programm d-drittijiet tal-bniedem u mill-Assoċjazzjoni Nazzjonali għall-Foster Care. Il-Ministru Coleiro Preca qalet li l-Gvern huwa impenjat li jagħti vuċi effettiva lit-tfal. Spjegat kif imqabbla ma' pajjiżi Ewropej pajjiżna nżamm lura minn żvilupp leġislattiv u strutturi amministrattivi importanti biex jitħarsu aħjar id-drittijiet tat-tfal. Il-Ministru spjegat kif għall-kuntrarju li sar taħt amministrazzjoni preċedenti, il-Gvern se jkun qed jindirizza bżonnijiet tat-tfal b'deċiżjonijiet fil-ħin u fl-aħjar interess tagħhom. Saħqet li t-tfal mhux biss huma l-futur imma anke l-preżent u għalhekk jeħtieġ li jkollna strateġiji li jaħsbu fit-tul fejn nagħtu l-aħjar ambjent lit-tfal tagħna. Marie-Louise Coleiro Preca qalet li l-Gvern mhux biss se jkun qed isaħħaħ id-drittijiet tat-tfal iżda anke l-Foster Care Act li għandu bżonn jiġi emendat ħalli jindirizza l-bżonnijiet tat-tfal fostered u anke tal-foster carers. Il-Ministru qalet li l-Gvern se jkun qed jaħdem biex iniedi ċentru għal fostering u l-adozzjoni biex mhux biss iservi ta' referenza imma anke jgħin lil carers u ġenituri prospettivi. Coleiro Preca spjegat li dan il-Gvern se jkun qed jaħdem jitfit mas-Segretarjat Parlamentari tal-Ġustizzja biex tiġi evalwata s-sitwazzjoni ta' kif tfal li jinsabu out of home care jiġu adottati. Fid-dawl li fl-aħħar 10 snin in-numru ta' tfal out of home care irdoppja, l-Onorevoli Coleiro Preca qalet li hemm bżonn urġenti li nindirizzaw din il-problema billi naraw x'qed jiġri fis-soċjetà. Bil-kontra ta' dak li sar qabel fejn il-problemi ġew indirizzati meta nqalgħu, dan il-Gvern se jkun proattiv billi jinvesti fi programmi ta' prevenzjoni u jipprovdi aktar riżorsi lil familji Maltin ħalli tfal ikollhom l-aħjar trobbija u ambjent. Il-Gvern ser jindirizza sitwazzjonijiet problematiċi fejn jidħlu s-separazzjoni tal-aħwa li jkollhom bżonn out of home care ħalli dawn it-tfal li huma fost l-aktar vulnerabbli nagħtuhom ħajja aħjar u ta' dinjità blanqas possibilità ta' aktar trawmi.